Żewġ irġiel iddaħħlu l-Star Mater Dei għall-kura wara impatt bejn 3 bastimenti fil-Port il-Kbir. L-inċident seħħ għal-ħabta tas-20 ta' wara nofsinhar f'Laboratory Wharf, meta bastiment daħal fuq 2 oħra li kienu sorġuti fil-port. Waqt li kienet jorbot il-vapur tal-merkanzija Marija ħabat mal-iskuna tas-sajt Taljana Angela Arsela li nqalbet u werqet mal-moll. Konsegwenza ta' dan, żewġ persuni li kienu fuqha qabżu fil-baħar u weġġaw u ttieħdu l-isptar fejn għalkemm sofrew xi ġrieħi mhumiex fil-periklu tal-mewt. Għal xi ħin il-Forzi Armati ta' Malta kellhom id-dgħajsa tas-salvataġġ Melita fuq standby għalli jista' jinqala. Għad-dasa mqabda mill-qorti aċċertaw li ma kien baqa' ħadd ta' bord u li ebda materjal likwidu ma kien ħireġ mill-vapur. Grupp ta' scuba divers mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru fuq il-post biex jitellaw il-bastiment mereq minn taħt l-ilma. Operazzjoni msejsa fuq ħidma konġunta ma' tim mediku mill-Isptar Mater Dei, uffiċjali tal-Pulizija u minn Transport Malta u l-Unit Investigattiv għas-Sigurtà Marittima. Il-kawża tal-inċident għadha mhix magħrufa.